Il-kap tal-Partit Popolari Ewropew l-IPP Manfred Weber ma ċaħadx allegazzjonijiet ta' frodi fil-konfront tiegħu iżda tenna li għalissa l-ġurnalisti biss qed jitkellmu fuqhom. Persuni qrib ta' Weber qed jiffaċċjaw allegazzjonijiet ta' korruzzjoni, frodi u miżappropriazzjoni ta' fondi Ewropej kif qed ikun allegat li tliet uffiċjali qrib tiegħu użaw tali fondi fil-kampanja l-elezzjoni tal-Parlament tiegħu fl-2017. Fil-medja internazzjonali qiegħed jiġi rappurtat li l-investigazzjoni qed titmexxa l-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku Ewropew l-PPO u qed tfittex jekk dawn l-uffiċjali irċevewx tali fondi mill-IPP u użawhom fil-kampanja ta' Weber b'mod illegali. Madanakollu meta affaċċjat b'dawn l-allegazzjonijiet minn ġurnalisti ta' One News, il-kap tal-IPP li jagħmel parti minnu l-Partit Nazzjonalista Malti ders komdu jwieġeb fil-waqt li ma ċaħadx l-allegazzjonijiet. Firstly, what do you make of these allegations and what is your reaction to them? For the moment, we only have press articles, so we don't have an official request from the authorities to clarify anything. Weber li bħal Partit Nazzjonalista jitkellem ħafna fuq is-saltna ta' dritt u l-korrettezza saħansitra għażel li ma jweġibx meta mistoqsijux se jirreżenja f'każ li l-IPP jintalab jikkjarifika ruħu f'din l-investigazzjoni. Hawnhekk Weber għażel li jitfa' l-akkużi taħt it-tapit kif ipprova jnaqqas l-importanza tal-allegazzjonijiet għax qal li għalissa l-ġurnalisti biss qed jistaqsu dwarhom minkejja li jippriedka fuq l-importanza tal-ġurnaliżmu ħieles. If these allegations are brought to light and maybe you are asked as the EPP, will you resign? Well, there is no public request on the table to answer any question. Only journalists asking these questions at this moment of time. Ftit wara li dawn l-allegazzjoni tħarġu fil-pubbliku l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil irreżenja minn segretarju ġenerali tal-IPP u lit il-leminija tal-istess Weber. Din ir-riżenja ġiet interpretata bħala waħda ta' tħassib fid-dawl ta' dawn l-allegazzjonijiet kif komplet iżżid id-dubji u s-suspetti dwar dak li qed jiġri fil-kurituri tal-IPP fil-qalba ta' Brussell.